Ħaddiema tar-rampa fil-mitjar tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta l-ħadd li ġej se jibdew b'azzjoni industrijali li se jieħdu l-forma ta' go slow wara nuqqas taqbil mal-amministrazzjoni tal-Ermolta. Il-kwistjoni titratta r-roster tal-ħaddiema dan hekk kif sistema ġdida ta' software biex tagħmel din ir-roster se tmur kontra l-ftehim kollettiv li kien ħabbar il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi stess. Infatti nies li tkellmu magħna qalulna li l-Ministru Mizzi kien wieħed lil ħaddiema li minn dan it-tibdil se jintmissu biss xi CLM u lawn, però issa l-ħaddiema tinkwetaw li dan kollu se jisfaxxa. Il-ħaddiema tar-rampa sostnew magħna li l-amministrazzjoni tal-Ermolta qed twebbes ras għal dan is-software meta fir-realtà dan se joħloq inkonvenjent kbir il-ħaddiema li ta' kuljum ikunu fuq il-mitjar biex jagħmlu ħidmiethom u meppellaw lil Ermolta biex taħseb fuq l-impatt li din is-sistema l-ġdida se tħalli fuq il-ħaddiema li jagħmlu x-xogħol fuq barra u fuq in-numru ta' sigħat li huma jqattaw biex jagħmlu dan.